Filli nibdew, is-saqajn jibdew isiru ġeli, kulħadd ikun eċitat ħalli jara min se jkunu ir-rebbieħa tal-lejla. Mela, l-ewwel premju li se nħabbru fil-fatt huwa il-Premju Enzo Guzman għall-aħjar interpretazzjoni. Il-Premju Enzo Guzman għall-aħjar interpretazzjoni se jingħata lill-kantanta Alexia Mikallef bil-kanzunetta Fil-Kexxun. Għandhom daqsxejn taraġġ mhux ħażin biex jitilgħu. Nistennew lil Alexia tingħaqad magħna. Brava Alexia! Brava. Naddu issa t-tieni premju speċjali tal-lejla huwa il-premju għall-aħjar tema soċjali. Dan il-premju normalment jingħata lill-awtur u xekk. Il-wieħed mill-awturi tagħna. Ħanaraw min rebaħ dan il-premju għall-aħjar tema soċjali. L-awtur Joe Julian Farrugia, kanzunetta Mr. X. Naddu għall-aħħar premju speċjali li għandna l-lejla huwa il-premju għall-aħjar kantawtur. Kolli ngħid li magħluqin vera sew, U taf intina wkoll neċċita ruħi bħal dal-ħin, allura iddum iktar biex tiftaħ. Mela. Il-premju għall-aħjar kantawtur imur għand Marija Bellija, il-kanzunetta Ismi. Awturi u kompożituri Ajona Dalli u Marija Bellija. Tajjeb, mela bekk li stejna l-premijiet speċjali. Grazzi Catherine, grazzi Marian, tal-li kontu hawnhekk magħna u tal-appoġġ kollu il-littuna. Grazzi ħafna. Mela, issa verament ġara. Marret minn hemm ma ġara xejn mista tintilef. Hawnhekk għandna ħafna postijiet minn fejn nistgħu ngħaddu minn hemm, minn hawn. Kulħadd jażel hu minn fejn jixtieq jgħaddi mhux hekk? L-importanti ma tispiċċax barra. Mela, Ingrid. Nixtieq issa nistieden hawnhekk li chairperson tal-Kumitat tal-Anja tal-Poplu, ix-Xhur Charles Xkembri, ħalli nibdew nagħtu it-tielet, it-tieni u l-ewwel premju. Tajjeb, mela sa kulħadd jinsab lest u nibdew bit-tielet post u xekk. Fit-tielet post, is-46 edizzjoni tal-Festival l-Anja tal-Poplu. Malo insew ta' veru,
Ma jridx joħroġ da. Il-kanzunetta li klassifikat fit-tielet post. Awtur Emil Kalleja Bejlis, kompożitur Filip Vella, kanzunetta Hello Manna, ikantaw Mara. Bravi. Bravissimi, mela, fit-tielet post klassifikaw Mara. Issa il-kanzunetta li klassifikat fit-tieni post. Ikomplu żidu mal-eċitament, għalhom jistennew ftit aktar. Siken. Il-kanzunetta li klassifikat fit-tieni post. Awturi u kompożituri Ajona Dalli u Marija Bellija. Il-kanzunetta Ismi tkanta Marija Bellija. Tajjeb, mela, verament, issa wasalna biex ikunu nafu li ma se tkun il-kanzunetta rebbieħa ta' din is-46 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu. Il-kanzunetta li klassifikat fl-ewwel post, il-kanzunetta rebbieħa. Il-kanzunetta klassifikata fl-ewwel post. Awtur u kompożitur Lon Kirkop. Kanzunetta Fil-Kexxun tkanta Alexia Mikallef. Grazzi, proset ħafna Alexia, issa nippermettulek tħalli trofej daqsxejn hawnhekk għalissa. Tiġi naqra ftijak. Ħanini, issa se nħalluk ħalli tinterpreta l-kanzunetta rebbieħa, anzi, ħantuk ċans tidħol daqsxejn ġewwa, tieħu daqsxejn nifs, tipprepara, ħalli nerġgħu nisimgħu l-kanzunetta rebbieħa. Brava Alexia, brava. Brava Alexia, il-kantanta illi hija ir-rebbieħa
bil-kanzunetta fil-Kexxun. Intant ma fadlinna xej li nagħlqu din is-46 edizzjoni tal-Festival Lanja tal-Poplu. Grazzi lilkom li kontu hawnhekk preżenti magħna tagħtu l-appoġġ lil kantanti, kompożituri, awturi. Grazzi lilkom li segwejtuna fuq Television Malta. Grazzi kbira l-orkestra meraviljuża tagħna The Malta Concert Orchestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Brown. L-tekniċi kollha, l-Pjazza Teatru Rjal, l-Kumitat tal-Anja tal-Poplu. Grazzi ma fadlinna xejħlif li nixtuqulkom il-lejli tajjeb u gawdu l-kanzunetta rebbieħa fil-Kexxun tkanta Alexia Mikallef. Saħit! Jaħseb li jafni fajnek taħseb li tafni nara dak li marriċ tara dak li minix moħħi qed jgħidli li nexxejt ġismi jarrafni li fallejt inħossu jgerger kull jum nitolbok jaqfa xajjejt tirrepeti Nissimak tgerger kull jum Nishtiq li xi darba nieqaf not Il-kalori f'bawċ kejken bil-frott F'dal-ġisem ma fadal xejn U ċibt kollox b'dawn l-idejn Nilab dawra tont bl-ikel fil-plat Lill-ommi ngħid fil-kamra nispiċċa kif kamart inkun Naħbili kien fil-Kexxun Fejn ma ssibux Il-mizin dar kontrija Donnu għandu għalija Jizen dak li m'għandix Jizen dak li minix Id-dar jgħidu l-iksuħat Ma jifmux li dawn mux bluħat Stonku jgerger kull jum Kulħat minni jara dej id-dawl U jien nara nismit bil-bira ħlawn Li namel kollu ta' xejn Ma mixej ma da' xoftejn Nilab dawra tont bl-ikel fil-plat Lill-ommi ngħid fil-kamra nispiċċa kif kamart inkun Naħbili kif fil-Kexxun Tal-ġisem ħadd bil-mod il-mod Issa tiegħek u qed jirtot Nixtieq nieħdu lura Neħles minnek mu faċli xejn Nibki kull jum ma nafx għalfejn Irrid ġismi lura U fl-aħħar irnexxieli nieqaf not U fl-ikel qed inżid bil-mod il-mod Fuq riġlejja bdejt inhom Daqshekk ikel fil-Kexxun
Grazie, veramente grazie, grazie.